Il-moviment żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN għamel rapport li analizza l-ikbar żewġ tal-fejt elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali. L-MZPN reġa' tenna l-appell tiegħu li tinġeru responsabilità politika. Iż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar jiem kienu wkoll fil-mira ta' Pier Portelli talbu għar-riżenja ta' Adrian Delija u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista s-Sibt filgħodu, Adrian Delija sab ma wiċċu liż-żgħażagħ tal-MZPN b'rapport li analizzaw it-telfiet elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista f'Mejju. Ir-rapport jenalizza t-mexxija ta' Adrian Delija mill-2017 sal-elezzjonijiet ta' Mejju. B'Adrian Delija wassal lill-Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali. War li tilef żewġ elezzjonijiet b'aktar minn 42 il-vot, Adrian Delija kien qal li mhux se jagħmel rapport għat-telfa. Iżda xogħlu għamlu ż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista. L-fġumatejn għamlu rapport li analizza t-telfiet elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija. Fuq Facebook l-MZPN kitbu li jittamaw li dan ir-rapport ma jaqax fuq widnejn torox. Iż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista b'dan ir-rapport reġgħu tennew il-pożizzjoni tagħhom u talbu sabiex tintrefa' responsabilità politika. L-MZPN qalu li mingħajr dan l-ewwel pass kruċjali l-Partit Nazzjonalista mhux se jagħmel progress. Intant il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista tmexxiet minn Roslyn Borgnight li kontestat mingħajr suċċess l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Bis-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista għalunna li mhux jeskludu li Borgnight tinħatar President tal-Eżekuttiv flok Mark Anthony Sammut li reżenja mill-kariga minħabba tmexxija ta' Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.